Lejn l-aħħar ta' Ġunju bidu ta' Lulju r-rotot kollha tal-proġett tal-Luqa Junction se jkunu miftuħa. Dan tħabbar waqt sessjoni informattiva mill-Kap Eżekuttiv tal-Infrastructure Malta Ivan Falzon li fiha ngħatat informazzjoni teknika dwar dan il-proġett massiġġ li se jibda joqrob lejn it-tmiem tiegħu. Ivan Falzon spjega kif fil-jiem li ġejjin se tkun qed tingħala il-flyover ta' dan il-proġett li bħalissa tieħu l-vetturi lejn ħal Ormi wara xogħlijiet li se jsiru fuqha din imbagħad tinfetaħ fid-direzzjoni permanenti tagħha dik lejn in-naħa t'isfel ta' Malta. Għalhekk għalissa l-appell lix-xufiera huwa li jsibu toroq alternattivi fosthom dik ta' triq tas-sejba l-imqabba. Qegħdin nappellaw lin-nies li jkunu qegħdin destinazzjoni ħal Ormi biex jivitaw dawn l-akkwati u jużaw rotot alternattivi mit-triq tas-sejba għal min joqgħod wara l-mini, it-triq tas-sejba issa miftuħa mill-ħadd li ġej se tkun disponibbli jekk tkun sejra ħal Ormi imorru tru tas-sejba u ħal Farruġ dawk in-nies tal-barrani li jkunu ġejjin minn triq tal-barrani jersqu lejn il-Marsa u jitalgħu ħal Ormi min-naħa tal-Marsa. Ir-rotta alternattiva l Ormi minn triq tas-sejba l-imqabba jew triq ħal Farruġ hija għal dawk li jkunu ġejjin minn ħal Kirkop, iż-Żurri, ħal Safi u l-imqabba. Kif tħabbar triq tas-sejba ser terġa' tkun miftuħa għall pubbliku u għalhekk se tnaqqas bil-kbir mit-traffiku mill-inħawi tal-proġett. Triq tas-sejba li minnha wieħed jidħol u joħroġ mill-imqabba hija rotta importanti għal diversi residenti u industriji li jinsabu f'dawk l-akwati. L-Infrastructure Malta wettqet xogħlijiet biex tinbena mill-ġdid din it-triq li tul is-snin spiċċat soffrit ħsarat estensivi. It-triq innifisha fil-fatt kienet friskju li tiġġarraf. Tkellimna mal-perit responsabbli mill-proġett Anton Zammit li spjega kif wara x-xogħlijiet tal-asfalt li se jsiru fil-jiem li ġejjin bosta rotot se jerġgħu jiġu kif kienu. Issa ser nagħtu l-asfalt l-aħħar lejer ta' asfalt fuq il-lanes li jmorru southbound, jiġifieri min-naħa ta' Ħalluqa sejrin lejn il-Freeport biex eventwalment bejn l-20-23 ta' Ġunju se jkun hemm kambjament fit-traffiku u ħnerġgħu nibdew ngħaddu mit-traffiku mit-triq li kienet oriġinarjament qabel proġett, jiġifieri minn ġej min-naħa ta' Santa Luċija, min-naħa ta' Garibaldi ħajjimxi fit-triq il-Kunsill tal-Ewropa jiġi via l-avjazzjoni pasejja lejn l-airport. Ta' min ifakkar li mal-proġett tal-Luqa Junction kien hemm dak tal-Kirkop Tunnels and Airport Intersection li issa huwa komplut. Permezz ta' dan l-investiment se jonqos bil-kbir it-traffiku kif ukoll il-ħin tal-istennija ta' dawk li jivvjaġġaw f'dawn l-inħawi b'hekk se tkompli titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies.